Id-deputati tal-Partit Nazzjonalista l-4 wara nofsinhar irtiraw kollha mill-Parlament wara li l-Prim-Ministru Joseph Muscat naqas milli jkeċċi lin-nies viċin tiegħu Keith Schembri u Konrad Mizzi. Dan minkejja l-arrest ta' Jorgen Fenech, is-sit tal-kumpanija 17 Black. Ħadna deċiżjoni li il-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista joħroġ il-barra mill-Parlament ġala darba. Għal-mistoqsija darba 2-3 l-Prim Ministru ma sabx, ma rridx, ma setax iwieġeb mistoqsija sempliċi jekk keċċa jew se jkeċċi żewġ persuni li huma qrib tiegħu li huma Keith Schembri u l-Ministru Konrad Mizzi. Fil-Parlament Muscat għażel biss li jagħmel avviż li aktar il qudiem fil-jiem li ġejjin se jkun qed jagħmel stqarrija ministerjali. Il-mistoqsija kienet inti keċċejt jew se tkeċċi il-żewġ persuni imsemmija illum. Chief of Staff Keith Schembri u il-Ministru Konrad Mizzi. Yes or no? Żewġ persuni ma ġewx imsemmija llum. Jekk għandek dik l-informazzjoni, jien m'għandix dik l-informazzjoni. Fil-waqt li allura m'għandniex risposta, il-parti tal-oppożizzjoni ħadd toħroġ barra mill-Parlament illum. Din id-deċiżjoni ttieħdet fuq istruzzjonijiet li tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija f'turija ċara li l-oppożizzjoni mhux se tkun parteċipi ma' gvern li mhux jinteressaħ mill-interess nazzjonali. Aħna ma nistgħux nittolleraw li dan il-gvern jibqa' dej qisu mod jiġri xejn f'pajjiżna. Aħna nesiġu li tintrefa' ir-responsabilità politika lil mill-proċess, mill-investigazzjonijiet minn dak li qed jiġri fl-ambitu tar-responsabilità kriminali. Teżisti responsabilità politika. Dik ir-responsabilità politika hija fuq spallejn il-Prim Ministru. Aħna l-partit tagħna ħanamluha, qed nagħmluha u lesti li nerfgħu ir-responsabilità. Il-Prim Ministru ma jistax jitlef minuta oħra u jrid iġorr ir-responsabilità politika huwa wkoll. Minflok tkellem fuq dak li għaddej f'dan il-mument delikat, Muscat għażel li jitkellem dwar it-tmexxija Laburista fejn għadda battuta li l-Labor għandu għażla ta' kandidati minn fejn jażel is-suċċessur tiegħu.